Ir-riżultat li l-Partit Laburista kiseb fl-elezzjonijiet tal-11 ta' April huwa wieħed li jimla l-Gvern b'kuraġġ u ottimiżmu. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fil-Marsa kienet jindirizza folla kbira li nġabret biex tiċċelebra ir-rebħa storika li kiseb il-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Prim Ministru sostna li l-aħjar jiem għal dan il-pajjiż għad iridu jiġu u tenna li l-Gvern għandu l-enerġija biex iwetta aktar. U għednilkom, ħbib tiegħi, f'din is-sitwazzjoni aħna nixtiequ li nirbħu imqar vot wieħed illi huwa wieħed. U intom ma bdejtunix tajtuna ferm iktar minn vot wieħed, maġġoranza li permezz tagħha tajtuna enerġija ġdida biex inkomplu naħdmu għal familji u għan negozji Maltin u Awċin. Ir-riżultat miksub jikkonferma li l-Partit Laburista żamm l-appoġġ miksub f'elezzjonijiet oħra, fosthom l-elezzjoni ġenerali li għaddiet u dik tal-Parlament Ewropew. Taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, l-appoġġ għall Partit Laburista qed ikun konsistenti. B'umiltà qiegħed hawnhekk sabiex nirringrazzjakom għaliex f'dawn is-7-8 snin kellna 7 elezzjonijiet tal-Kunsilli tal-Parlament Ewropew ġenerali u s-7 li huma irbaħnihom kollha kemm huma. U nirringrazzjakom b'umiltà kbira ta' dan l-appoġġ. Il-Prim Ministru qal li jkun hemm lezzjonijiet x'wieħed jieħu kemm meta jirbaħ u anke meta jitlef. Aħna nitkellem għalija l-ewwel wieħed qatt ma nissottovaluta lil ħadd. Iktar qed naħseb mit-ton trionfalistiku u arroganti li uża l-kap tal-oppożizzjoni l-bieraħ li hu qed jerġa' jissottovaluta lil dan il-moviment u żmien ħajerġa' jagħtina raġun u jagħtina parir illi verament dan il-moviment huwa id-dar naturali tal-Maltin u tal-Awċin kollha kemm huma. Kollha kemm huma. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif dawk eletti fil-Kunsilli Lokali għandhom jinżaw minn fuqhom il-kuluri politiċi tal-partit li jirrappreżentaw u jaħdmu biex iġibu l-interessi tar-residenti l-ewwel. Fl-istess ħin spjega kif il-Gvern se jibqa' miexi l qudiem u tenna li l-Partit Laburista se jagħti każ il-messaġġi kollha li ntbagħtu. Fl-istess ħin li l-Gvern se jkun qiegħed iżid il-ħidma tiegħu. Mhux ħanħalluh jitla'lna rasna. Irridu nafu, rridu nkomplu naħdmu fuq ix-xogħol, fuq il-proposti tal-manifest, imma rridu nkomplu naħdmu fuq il-weġat personali ta' kull persuna. U għandkom il-kelma tiegħi illi kif is-sena l-oħra qedtilkom ħanaħdmu mhux 100% ma bil-200% u rajtu r-riżultati issa mhux bil-200%, bil-500% ħankunu qegħdin naħdmu